Il-Partit Nazzjonalista reġa' sostna li l-għajnuna biex il-prezzijiet tal-enerġija baqgħu stabbli mhix sostenibbli. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Nazzjonalista Chris Said mhux biss qal li jaqbel mal-kap Bernard Grech, iżda saħansitra saħaq li Grech għandu raġun meta jgħid li l-għajnuna tal-Gvern biex il-kontijiet tad-dawl ma jolgħux għall-familji u n-negozji għandha issa tinqata'. Bernard Grech qal li l-għajnuna fl-enerġija mhix sostenibbli. Taqblu miegħu? Bernard Grech kellu raġun. Għaliex mhux Bernard Grech qed jgħidha? Bernard Grech qala. Ma qed jgħidu għall-istituzzjonijiet internazzjonali. Fit-tweġiba lil One News, Chris Said tenna b'mod ċar li għall-Partit Nazzjonalista is-sussidju fuq l-enerġija waqt sfidi internazzjonali bla preċedent fosthom wara pandemija u gwerra fl-Ukrajna għandu jieqaf. L-Unjoni Ewropea, mhux Bernard Grech biss, li l-Gvern Laburista qed tgħidlu, ara x'qed tagħmel. Ibda l-phasing out. Saftit ta' xurilu, il-kap Bernard Grech f'diskors fil-Kamra tal-Kummerċ kien għalek li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. Bernard Grech anke kien qal li hu jagħmel bħalma kien għamel il-gvern ta' Gonzi PN, jiġifieri li jħalli is-suq isuq u jitfa' il-pis tal-prezzijiet tad-dawl fuq in-nies għax dan ikun ogħla minn barra. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar, id-deputat tal-Establishment Nazzjonalista Chris Said imbagħad kompla jisħaq li s-sitwazzjoni ta' għajnuna tal-Gvern għandha tieqaf għax fi kliemu mhix sostenibbli. Is-sitwazzjoni preżenti mhix sostenibbli.